Vjaċ sabiħ il-bot minħazen ta' triq. Ħabbat il-bib tal-Karitas u sibt lajnuna. Dan huwa kliem Daniel Paul Grima, raġel ta' 42 sena li kien ilu 25 sena bil-vizzju ta' droga li għajja jissilet waħdu fi ġlieda li qatt ma seta' jirbaħ. Tajja fi triqhom. Nispiċċa f'ċertu punt li taħdem kemm taħdem għal xi droga hija kera. Taħdem kemm taħdem għal xi dejjem bla flus. Tagħmel id-dejn biex issolvi problema oħra tissellef minn għandak, tissellef minn għand ieħor. Tispiċċa tixi droga, tissellef biex tħallas dejn. Nies jiġru warajk keraw. Lejlet il-Jum Internazzjonali kontra Droga qalilna li huwa sab l-imħabba tgħallem iħobb lilu nnifsu japprezza saliċ kien moment li qabel għalih ma kien jiswa xejn. Hawnhekk ħadsib l-imħabba li fi triq aħna konna neqsim minnha. Għax aħna meta tkun fi triq inti mhux vera tkun tħobb lilek innifsek laqgħin nisla madwarek għax tkun qed tweġġa' lilek innifsek bl-affarijiet li tkun qed tagħmel illum ma tkunx tħobb lilek innifsek. Hawnhekk jalmuk tħobb lilek innifsek. Mbagħad tibda tapprezza iktar l-affarijiet li dana, eżempju tkun qiegħed ġew joħduk sal-baħar, tibda tapprezza li mort fejn il-baħar ħaddak il-ġelat li tkun neqas minnu ġew. Il-programm tal-Karitas f'San Blas għenu jsib saqaħ u fl-aħħar wara snin għata xewqa li l-vizzju ta' droga qatt ma ħallih iwetta. Ma kemm inni li għamilt il-programm ġieri daw għandi naqra barra issa ġieri. Kon dejjem ngħid supporter tal-Milan. Dejjem meta kont barra konna qabel kon ngħid ammunna rom. Tibda tipprova ġemma imma droga ma tħallix. Daw is-sitju li inne barra sifert erba' darbiet. Mort narhom erba' darbiet. U kollox hu. Iżda fuq kollox b'emozzjoni kbira bajneh minn li jadmuh. Qal li l-akbar differenza li jħoss hija t-tanieqa tal-ġenituri tiegħu. Li matul l-snin qal li kissirhom l-inkwiet meta kienu jarawh mikul mill-vizzju. L-om u l-missier tannija, meta mhux ma ngħix magħhom, ġieli ngħix ma' tfajla. Mort tarhom anke t-tannija li tu qabel titlaq hija differenti, sena u nofsilu.